The local traveller jixtieq jirringrazzja lil Visit Malta, Ministeru għall-Ekonomija Fondi Ewropej u Artijiet, Gazan Mamo Insurance, Enemed, u Ministeru għall-Inklużjoni, Volontarjat u Drittijiet tal-Konsumatur. Life, aħna il-Belt Valletta dejjem ngħidu inbniet ovvjament fil-bidu bħala belt fortifikata biswar. Imma meta inti tara l-Belt Valletta minn punt ta' binjiet u dak li jagħti it-tessut tal-arkitettura l-iktar binjiet importanti, wieħed irid jara li huma daw u speċi qisu kif inbnew u kif inbidlu matul is-snin. Eżatt, aħna rridu qatt ma ninsew. Illi il-kavalliri Malta kienet id-dar tagħhom. Allura għamlu minn kollox biex id-dar tagħhom isabħuha bl-iktar mod possibbli. Jiġifieri b'mod arkitettoniku u b'mod ukoll tal-arti u l-kultura li nsibu fil-Belt. Il-Belt ġiet mibnija kif ħafna minna nafu wara l-assedju l-kbir tal-1565 u disa' xhur wara tqiedet l-ewwel ġebla mill-Gran Mastru de Valletta fej hemmhekk bdew jibnu s-swar. Is-swar inbnew tista' tgħid bejn 4 u 5 snin għax iridu jaġlu kemm jista' jkun il-kostruzzjoni ta' din il-belt fortifikata ġdida. Ovvjament kellhom il-biża' li t-torok jerġgħu jiġu jattakkaw u kif eżatt spiċċaw is-swar bdew diġà kellhom ippjanat illi jibnu l-ewwel binjiet prinċipali. Illi dawn kienu il-Bereċ, il-Katedral u l-Palast tal-Gran Mastru. Il-Belt illum kif qed intisewwa fl-introduzzjoni hemm arkitettura differenti, arkitettura illi tirrifletti il-perjodu kontemporanju kemm tal-bereċ illi nbnew fil-bidu. Fortunatament qatt għandna waħda li nbniet minn Gilormo Kassar illi kien wieħed mill-ewwel periti tal-Belt. U mbagħad għandna binjiet fortunatament ukoll li jirriflettu l-perjodu kontemporanju tal-lum. U da kollu kien possibbli għal raġuni waħda, għax il-Belt baqgħet Belt ħajja. Ħajja, eżatt. Jiġifieri inti mhux inbniet il-Belt f'mit sena tal-kavalleri u mbagħad ma reġgħatx intmiss, baqgħu jiġu żviluppati binjiet differenti jirriflettu l-perjodu ta' żmien. Ovvjament f'Malta għandna periti tajbin ħafna illi meta għamlu daw l-interventi illum sabu il-bilanċ li tirrispetta il-post fejn inti qed tibni u l-bżonnijiet tal-lum. Infatti illum hekk ħanamlu ħanduru ftit b'mod kronoloġiku x'inbena f'liema perjodu u mmorru lura sal-lum il-ġurnata li 50 sena oħra sa jkun l-istorja tal-Belt Valletta wkoll minn punt di vista ta' arkitettura. Tlaqna. Tlaqna. Ma lissa hawnhekk kif wieħed jibda tilla dan it-tarax ħa jintaqama l-ewwel aħna ngħidulhom oberġ jew inkella il-bereċ. Daw kienu binjiet importanti ħafna l-kavalleri. Sempliċi raġuni l-kavalleri kienu maqsumin tmien langs kienu jgħidulhom. Jiġifieri biex wieħed jifhem ishom tip ta' tmien ministeri differenti. Eżatt. Għax aħna l-Ordni Kattolika tal-kavalleri f'Malta kien qisu il-gvern amministrattiv ukoll. Allura kellu bżonn il-binjiet. Imma l-kavalleri kienu maqsumin f'daw it-tmien langs illi llum huma pajjiżi fl-Ewropa u reġjuni maqsumin bejn Franza, Provenza u Auvergne, Kastilja u Aragona li hija Spanja llum, l-Italja, l-Ingilterra u l-Ġermanja. Issa għalkull kellhom il-berġa tagħhom. Fejn fiha kienu kellhom l-uffiċini amministrattivi fejn kienu jilqgħu kavalleri ġejjin mir-reġjun tipiku tagħhom u allura hawnhekk fil-Belt meta bnew s-swar bdew jibnu dawn il-bereċ. Mela hawnhekk ġol l-Belt, l-ewwel waħda li sansibu hija l-unika minn din in-naħa tal-Belt hija l-unika waħda li ma ntmissitx
Eżatt. Mhux vera, ġifieri ma ġietx miżjuda. Din fortunati ħafna għax l-ewwel nett l-ewwel periti li kellna tal-belt kienu tnejn. Kellna lill-Apparelli illi dak intbagħat mill-Papa mal-ewwel biex ifassal il-belt u jgħinu kellu l-Ġilormo Kassar. Ma' żmien l-Apparelli telaq minħabba xogħlijiet oħrajn u Ġilormo Kassar ħawve litteralment il-kontinuità tal-belt Valletta. U di l-berġ li għanna hekk hija l-berġa tal-Aragona hija waħda minn dawk il-berġ li għadha oriġinali tas-16th century. Għalfejn oriġinali għax il-berġ matul iż-żmien il-maġġor parti tagħhom ġew imkabbrin, ġew ridekorati għax fil-seklu 17 il-biża ta' xi attakki mit-torok diddejjem tonqos. Allura bdew jinvestu ħafna flus ukoll biex jagħmlu d-dekorazzjonijiet ġodda neċessarji fil-belt Valletta. Issa meta tinnejdu s-seklu 17 l-arkitettura prinċipali u l-arti prinċipali li kien hawn fid-dinja Kattolika kienet il-Barokk. Jiġifieri kellek arti b'ħafna simboli illi ħanaraw ftit minnhom aħna u mixin. Mal-belt. Dal-portiko li qegħdin taħtu imbena miż minn l-Ingliżi, jiġifieri imbena fil-perjodu 19. Kien miżjud. Kien miżjud. Il-faċċata il-berġ oriġinali mibnija tal-perjodu Mannerist ngħidulu, ħa naraw bħalu il-faċċata tal-katedral li kienet mibnija wkoll minn Ġilormo Kassar u kif niġu quddiem il-berġ tal-perjodu tal-Barokk ħa tara l-kuntrast. Eżatt. Issa kellna ċertu bereċ li fil-belt madhomx jeżistu għal-raġuni vari, kemm minħabba l-gwerra u kemm minħabba li twaqqet u nbniet binja differenti. Bħal di. Bħal di, eżatt, ta' xelluk. L-lum huwa l-katedral tal-Anglikani li nbena fis-seklu 19 mill-Ingliżi, però minn floka kien hawn il-berġa tal-Ġermanja. Quddiem ta' Aragona. Quddiem ta' Aragona. Ħbieb kienu mela da. Oh mela. Il-qorti, per eżempju, kienu koll il-berġa ta' Auvergne, illi kienet intlaqtet bil-gwerra, u mbagħad fis-sittinijiet imbenna l-qorti fuq stil neoklassiku tas-sittinijiet. Fit-Triq ir-Repubblika insibu berġ oħra importanti ħafna, kif tiġa għedna għaddejna minn quddiem il-qorti li qabel kien il-berġa ta' Auvergne. Hawnhekk eżatt faċċata tagħna għandna lilhum huwa l-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija għandna l-berġa ta' Provence, ta' Provenza, illi din reġgħet inbniet mhix jiġifieri l-oriġinali ovvjament tas-seklu 16 u inbniet bl-arkitettura neoklassika Franċiża. Infatti għandek iswali ġewwa. Eżatt, eżatt, għandek iswali ma' dekorati ħafna. Tista' tgħid imbagħad kif wieħed idur il-kantuniera fejn triq nofsinhar illum hemm il-binja tal-Ġewwa Workers Union hemmhekk insibu berġa oħra li kienet ta' Franza. Jiġifieri f'din il-kantuniera eżatt kellek iklet bereġ Franċiżi ta' Auvergne, ta' Provenza u ta' Franza illum hemm il-binja tal-Ġewwa Workers Union. Il-berġa ta' Franza sfortunatament bħalma ġralhom il-binja fejn il-qorti illum intlaqtet bil-gwerra. Allura reġed imbniet binja oħra totalment differenti. Mbagħad għandna oberġ d-Italji, faċċata grandjuża ma tistax, ma tħarisx lejha, għandek ovvjament dik l-emblema. Eżatt. Issa hawnhekk qegħdin deħlin f'perjodu fejn il-belt Valletta qed tiġi arrikkita b'din l-arti barokka. L-arti barokka kienet arti li bidlet il-mod kif wieħed jgħaddi l-messaġġ tiegħu lin-nies u fil-fatt il-faċċata fuq il-bib prinċipali hemmhekk qed turi simboli li ħansibuhom ħafna kemm mal-faċċati tal-bereċ tagħna kif ukoll meta mmorru u nżuru l-Katedral ta' San Ġwan. Dakha nagħmluh f'programm għalih. Programm għalih għax hemmhekk għandna eżempju
ċar ta' kif għandu jkun l-arti barokka. Is-simboli li narawha fuq ħanarawhom ukoll quddiem il-berġa ta' Kastilja. L-arti barokka hija arti pjuttost teatrali, fil-fatt għalhekk għandek il-purtiera tat-teatru qiegħda marbuta bloqiedi biex bekk aħna nkomplu ungawdu id-dekorazzjonijiet kif ukoll il-bust tal-Gran Mastru Taljan Karaffa. Jekk wieħed iħoll l-oqda, il-purtiera tinżel u tagħlaq kollox. Issa aħna hekk nersqu viċin il-Berġa ta' Kastilja fejn tiġi naraw wieħed mill-ġnub tagħha. Fejn il-Berġa ta' Kastilja hija waħda minn dawn il-bereġ li hija pjuttost imponenti għas-sempliċi raġuni illi għal-kobor tagħha u anke fejn inbniet għandek veduti quddiemek illi jagħtu dik il-grandezza il-binja nifisha. Din kienet irriġiet inbniet waħda minn dawk il-bereġ li irriġiet inbniet fl-arkitettura barokka u għandna eżempju perfett ta' kif għandha tkun faċċata ta' binja b'arkitettura barokka. Daw il-bereġ meta tħares lejhom fil-grandjożità tagħhom speċi affaxxinawk bil-kobor. Però jiena ngħid kieku kellna nitfgħu għajnejna fuq id-dettalji, x'dettalji għandna nitfgħu għajnejna fuqhom? L-ewwel nett l-arkitettura barokka għandek is-simetrija. Jiġifieri fejn għandek numru ta' tatwiqi fuq naħa ħajkollok l-istess numru ta' tatwiqi n-naħa l-oħra. Bħal ġonna li nbdew jinbnew f'dak is-sess perjodu. Jkollok passaġġ fin-nofs u jkollok eżatt. Il-vinti l-importanti li jkollok is-simetrija biex tpaxxi lajn. Fej ma setgħu xi jagħmlu s-simetrija, penġewhom l-affarijiet. Jiġifieri meta ħammorru fl-oratorju tal-Katedrali ta' San Ġwan għandek twieqi illi ġew miftuħa bħala twieqi però faċċata ma setgħux minħabba l-binja, allura ġew impenġin. Biex is-simetrija f'lajn dejjem tibqa'. Dejjem inħobb jien inħobba s-simetrija. Dejjem tibqa' hemmhekk. Jien naħseb kont nex dak iż-żmien probabbilment. Hawnhekk x'għandna. Issa apparti oħrajn fuq il-bib prinċipali, apparti l-bust tal-Gran Mastru Pinto, madwaru għandek skolpiti fil-ġebla Maltija is-simboli tal-Vittorja, it-trofej tal-Vittorja. Naraw il-korazzi tal-kavalliri, kif ukoll naraw ix-xwabel, naraw l-elmu, jiġifieri dawn kienu kollha relatati mal-gwerra, mal-gwerer illi l-kavalliri li l-ordni Kattolika, li d-dinja Kattolika irnexxiela terbaħ kontra id-dinja Musulmana. Eżatt. U ovvjament inti kellek bżonn l-armi. U l-armi qegħdin esposti hawnhekk mal-faċċata dawn il-binjiet pubbliċi biex tgħaddi l-messaġġ lin-nies illi kull meta tgħaddi quddiem il-faċċata qed tara l-armi illi bihom irnexxielna nelbu l-għadu. L-għadu tagħna. Issa labdejna fuq il-reliġjon Kattolika. Għal-kavalliri kienet importanti wkoll illi jibdew jibnu il-kappelli tagħhom fil-bidu li bdiet il-Belt Valletta. Eżatt. Induru dawra mal-kappelli li bnew. Ħammorru naraw l-ewwel kappella li nbniet. L-ewwel kappella u xejn? Wasalna. Din hija l-ewwel kappella li nbniet fil-Kavalliri, ngħad li nbniet fl-istess post fejn saret iċ-ċerimonja ta' tqejjid tal-ewwel ġebla u nbniet eżatt qegħdin ngħidu aħna 9 xhur, ftit xhur wara l-assedju kbir. Jiġifieri wara r-rebħa li l-Kavalliri jagħmlu fuq l-għadu nbniet l-ewwel kappella ovvjament iddedikata lill-Vittorja. Ġiet irrestawrata ftit ilu u għalhekk tikkumplimenta l-kumplament tal-ftuħ hawnhekk tal-belt. U l-bust ta' fuq minnu? Dak kien inkwiżitur il-Birgu li eventwalment kien laħaq papa. Jismu kien Pignatelli u kien sar Innocent the 12th. Innocent 12 il-wieħed. Il-papa bħala papa. U faċċata tagħha issa għandek dil-kappella meraviljuża.
li tiġi parti minn tiġi parti mill-Belġja tal-Italja. Għax inti l-kavallieri kienu maqsumin fit-tminja u għal kull waħda kellhom il-kappella tagħhom kienet dedikata għad-dis ta' kull lingwa. U din hija ddedikata il Santa Katerina. Eżatt. Anka l-ħadita tu tażmin il-kavallieri hawnhekk, taf kif tinduna għalli Clive tara r-rivizz kif kienu imwaħlin mhux il-weldijat. Matul it-300 sena tagħhom, kważi 300 sena l-kavallieri baqgħu għaddejjin bil-bini u noqorbu lejn il-perjodu tas-seklu 18. Fejn imbagħad dan huwa l-istil tal-biblioteka u xejn. Eżatt, di huwa l-aħħar binja li bnew il-kavallieri qabel imbagħad ġew il-Franċiżi fl-1798 u kellhom jitilqu, inbniet mill-arkitett Ittar li għandna ġbinijiet oħra ġol belt tal-istess arkitett u Il-kavallieri li kienu rinomati illi trasformaw il-Belt Valletta fl-arti barokka u maw stess bidlu u bdew jibnu skont l-arti u l-arkitettura tal-perjodu. Fil-fatt il-biblioteka element ħafna tan neoklassiku. Alpine